Nafu li l-offerta tradizzjoni fl-Imġar għal tul ta' snin, però ħafna mill-Maltin ukoll hemm barra jgħidu li din hija xi forma ta' arkant. Kif tirrispondu għal din l-akkuża? Mhijiex daqstant minħabba l-fatt li din hija l-uniku kważi dħul biex għal-festa ta' Santa Marija. Hija wkoll tradizzjoni, ġifieri da kulħadd jista' jidħol fiha, vera jkun hemm ammont ta' flus involuti, imma din hija miftuħa għal kulħadd. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar ukoll parti mis-somma li tinġabar tmur ukoll kwart minnha l-karità. Din is-sena ħanejnu fil-bini ta' sptar Malti fil-Ghana fejn ħutna Maltin qegħdin jibnu hemmhekk sptar għal dawk li qegħdin fil-bżonn. Huwa enfasi ieħor biex aħna bħala parroċċa ngħinu lil ta' madwarna. B'xi mod jew ieħor il-festa tittiġbora, ġifieri flus irid ikun hemm. U għaldaqstant hija forma ta' kif jinġabru l-flus għall-festa. Għal-grazza tal-la matul is-sena, għal-grazza tal-la matul is-sena ma jsirx enfasi hawnhekk biex jinġabru flus għall-festa. Ġifieri l-flus li jinġabru huma purament tax-xogħol pastorali u għall-bżonnijiet tan-nies. U allura din hija mod kif tinġabar il-festa f'dawn il-jiem tal-festa ta' Santa Marija. Kif tħossok li esperjenzajt l-ewwel darba l-offerti biex jerfgħu fil-proċessjoni tal-lejla? Din kienet għalija esperjenza l-ewwel darba li qiegħed hawnhekk fl-Imġar fiċin il-kappillan biex nara l-kant kif isir. Hija esperjenza sabiħa ħafna tara tradizzjoni ta' nies kważi mit-sena, ġifieri din hija li tara n-nies li miġburin ħerqanin għaliha huma jsemmu ilek minn ħin għal ieħor fil-festa u kulħadd kien mistenni għal dan il-mument tant importanti għalihom biex fl-aħħar mill-aħħar jerfgħu il-Madonna.